Il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li jekk il-Partit Laburista jkompli jinfetaħ u jappella għal moderati fis-soċjetà fl-elezzjoni ta' 3 snin oħra jista' jġib riżultat b'saħħtu. Intervistat mill-Lavin Malta, il-Prim Ministru qal li id-delegati tal-Partit Laburista għandhom ġudizzju importanti x'jagħmlu fl-elezzjonijiet tad-deputati mexxejja tal-Partit Laburista f'Settembru illi ġej. Il-Prim Ministru qal li huwa jemmen li l-ġudizzju ta' delegati huwa li jaraw li l-Partit Laburista jkompli jinfetaħ u jappella dejjem iktar għal faxxa wiesa tal-poplu. Dwar l-ex Prim Ministru Joseph Muscat u l-ex Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista Jason Micallef, il-Prim Ministru qal li meta żmien tiegħu bħala Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista jispiċċa joħroġ mix-xena politika. Huwa tkellem dwar ħaddiema barranin f'Malta u qal li deċiżjonijiet li ttieħdu saru fl-aqwa interess tal-pajjiż u skont dak li qed tiġi s-suq. Irrimarka li dawn id-deċiżjonijiet ittieħdu wkoll sabiex jitħarsu l-Maltin li jaħdmu f'dawn is-setturi fosthom bħala xuffiera ta' vetturi Y-plates. Semma li hemm Maltin li investew dan is-setturi u stqar li mit-taħdidiet magħhom ħareġ li l-liħ tagħhom naqas b'mod esaġerat. Għamilha ċara li jrid il-Maltin ikollhom għajxin diċenti wkoll. Dwar ħaddiema li qasmu l-ikel, il-Prim Ministru qal li mhijiex aċċettabbli sitwazzjoni ta' dik li sejjaħ bħala geġwiġija ta' ħaddiema jikkompetu bejnietom. Qal li f'dawn is-setturi il-bilanċ huwa l-aqwa ħaġa anki biex ma jkunx hemm piż żejjed fl-infrastruttura tal-pajjiż. Dwar is-sistema ta' distribuzzjoni tad-dawl fil-pajjiż, il-Prim Ministru tenna li se jkomplu jintensifikaw ix-xogħlijiet din is-sena biex din tibqa' tkun aġġornata l-ħtiġijiet tas-soċjetà. Waqt li rrefera l-investiment li sar ta' 55 miljun euro biex tpoġġew 82 kilometru ta' kejbils ġodda taħt l-art, il-Prim Ministru irrikonoxxa li xorta kellek nies inqatalhom id-dawl u ta' dan għamel apoloġija. Hawnhekk il-Prim Ministru jgħid li fil-fażi li jmiss tax-xogħlijiet se jkompli jiżdied ir-ritmu sabiex isiru iktar kejbils ġodda. Il-Prim Ministru għamilha ċara li l-pajjiż għandu biżżejjed provvista tad-dawl għall pajjiż kollu. Hawnhekk il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jkompli jissussidja l-prezzijiet tal-enerġija għal kulħadd. Fuq l-għażla li appoġġja lil Roberta Metsola bħala President tal-Parlament Ewropew, il-Prim Ministru qal li bħala Malti ġab l-ewwel l-interess nazzjonali. Irrimarka iżda illi xorta ma jaqbilx magħha dwar il-pożizzjoni li ħadet favur l-Iżrael wara l-attakki tal-Ħamas f'Ottubru li għadda. Dwar il-Palestina, Prim Ministru qal li l-Gvern Malti se jirrikonoxxiha bħala stat meta jħoss li ċirkostanzi huma korretti. Tenna li Malta ħatibqa' dejjem favur il-paċi u m'hemm l-ebda ħsieb li l-pajjiż jissieħ fin-NATO anki għaliex il-Kostituzzjoni ma tippermettix illi dan isir. Il-Prim Ministru xejjen xnija ta' vot ta' sfiduċja fih bħala Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista u dikjara li l-Kabinet tal-Ministri u l-Partit Laburista huma bis-saħħa warajh. Il-Prim Ministru qal il-poplu rid verżjoni aħjar tal-Partit Laburista fil-Gvern u tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jaġixxi għal messaġġi illi bat il-poplu l-elezzjonijiet li għaddew.